Kif kulħadd jaf bil-Rumana tinsab ġol l-iskola tagħna taż-Żejtun. Għalhekk sibniha bħala opportunità tajba biex naħdmu fit mal-arkeoloġisti biex insibu l-aħjar soluzzjoni għal ħaxix ħażin li jikber f'dan is-sit. Dan huwa inkonvenjent kbir għall-arkeoloġisti għax dak is-sena jridu jaqilgħu l-ħaxix ħażin b'idejhom. B'hekk minħabba li hemm nibda riċerka li tagħti b'idejn li jekk l-erbiċidi jagħmlu ħsara lit-tip ta' ġebel li hemm dan is-sit. B'hekk iddeċidejna li ninvestigaw l-effett tal-erbiċidi li fuq il-ġebel tal-Villa Rumana. L-ewwel hemm tagħna li nittestjaw li naraw il-persistenza tal-pH tal-erbiċida fil-ħamrija. Biex nilħu dan lan ser inkunu qegħdin nittestjaw il-pH tal-ħamrija u tal-erbiċida għalihom. Il-pH hija indikazzjoni kemm huwa ċedus jew le. It-tipi ta' erbiċidi ser ikunu qegħdin jittestjati b'konċentrazzjoni speċifika u b'ammont kif hemm indikat mill-manifattur. Dan imbagħad ser ikun segwit billi naraw il-pH eżatt wara li nkunu tfajna l-erbiċida fil-ħamrija, kif ukoll wara l-perjodu ta' dekomponiment, kif inhu indikat mill-manifattur. Huwa impossibbli nittestjaw kull herbiċida li jonfissu, għalhekk iddeċidejna li nittestjaw żewġ tipi ta' herbiċidi. Il-Monsanto Roundup Glyphosate li jintuża f'siti arkeoloġi Maltin u l-Lunar Flow li għandu bażi ta' kimika differenti. B'hekk jista' jkun li jkollu effetti differenti. Il-pH se tkun irrekordjata bil-permezz ta' pH probe li huma mqabbad mad-data loggers li huma sensittivi ħafna għal tibdil fil-pH. It-tieni għandu li jinsibu jekk il-pH tal-ġebla jiġix affettwat wara l-erbiċida jiġi użat. B'hekk se nkunu qegħdin naħslu l-ġebla qabel u wara l-applikazzjoni tal-erbiċida bil-ma distillat. Dan mbagħad se jiġi testjat għall-pH. F'dan il-proġett se nkunu qed nużaw 4 tipi ta' ġebel differenti: il-franka, il-żonqor, il-ġibs u l-ġid li kollha nsibuhom fil-Villa Rumana taż-Żejtun. Ir-riżultati li se niġbru qabel se jtuna indikazzjoni aħjar għall-aħħar għandna l-esperiment. Se naraw tibdil fit-toqol fl-apparenza tal-ġebla wara li l-erbiċida ikun applikat. It-tibdil fl-apparenza tal-ġebla se naraw billi nużaw il-USB microscope biex bekk ikollna stampa aktar ċara tal-effett li se jkun hemm. Dan l-apparat prinċipali li ser nużaw waqt l-esperiment ridna li kemm jista' jkun noħolqu l-istess sitwazzjoni li hemm fil-villa, dik li l-ħamrija tkun poġġuta fuq il-ġebla biex bekk l-erbiċida qatt ma jkun miftuħ direttament fuq il-ġebla. Se nkunu qegħdin nużaw biċċa miflixkun tal-plastik bil-qiem daqqa b'monti filter paper. Dan għaliex aħna ħsibna li tkun idea tajba li kieku nħarru l-erbiċida jiffiltra kif is-soltu jiġri fil-ħamrija normali. Il-filtrate se jiġi ttestjat kif spjegaw sħabi. L-esperiment għadu fil-bidu tiegħu minħabba li l-iskola bdiet il-ġimgħa li għaddiet. Però aħna ħarsu l-qudiem biex nippreżentaw ir-riżultati waqt il-ġimgħa tax-xjenza. Tifhmu li għandna studenti tas-sekondarja għalhekk l-ammont ta' kimika li nafu kemm xejn limitat. Però nisperaw li dak li nsibu minn dan l-esperiment ikun ta' indikazzjoni aħjar għal riċerki futuri. Nixtieq nirringrazzjaw b'mod speċjali lid-Dr. Bella, Professor Kassar, il-Miss De Angelis u l-Miss Barbara għas-sapport kontinu li qegħdin jagħtuna. Grazzi tal-attenzjoni.